Ġlied konfuzjoni, ajjat u storbju. kienem fil-postijiet fejn setaw jivvutaw it tesserati nazjonalisti. Aktar minnek fil-odu kienem ħin ta' tensjoni, ekki fejdrin delija daħal fil-post tal-votazzjoni fl mfcc ta' għali u brabja kbira der f'argument argument jaħra ma' segretarju ġenerali tal partit nazjonalista Rosettejk u uffiċjali oħra. Wara dan l-argument reġa joħroġ il-barra u flokħalla fl l-membri tal-kommissjoni mar min jeddu kontrolla l-konfuzjoni li kienem, xeħħġa li ma nizliċ tajjeb ma uffiċjali tal-partijt nazjonalista. Jek joġoflo, jek tistaw, timxu marira mdura. No, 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 iridu nifu, iridu nifu. L-ewel li ridun solvu di, l-kella L-ewel li ridun jaddu, l-am jesu l-ura. Imxu l-ura. Jek joġobkom, imxu naqra l-ura. Jek joġobkom. Il-konfuzzjoni u d-dizorganizzazzjoni fi proċess elettorali da' importanti għal partit nazjonalista għal għalieħi t-tesserati nazjonalisti, luħut minnom tel ul l-barra dizappuntati. Tenti kif imxa l-proċess tal-votazzjoni? Baqqa xej. Jien ma' taħna l-istessita, O, konna sejrin il-barra. Kontenti kif meċa l-proċess tal votazzjoni Le, maħnix kontenti. Għalix, senju? Għaxem konfuzjoni sħiħa. Sadan it-tant fuq l-fosos tal-Furjana, ġejsen għadzo parti d-dedika l-ħin u biex n jivvuta għal kris-sajt. Imkejn ta'na spiegawna li fl ħinijiet bil-kemmi ċaqlaq minem jiprofa jkellem kemmi stajkun tesserati fit triqitom biex jivvotaw. Azzopardi kien wieħed minn dawk li qal li ma' Aidrin Delija ma' jaħdimx u għet kull sforz. Naturalment kien hemm li kienu wkoll li tħeġġu għal vot lejn Delija, iżda l-preżenza ta' Azzopardi spikkat għax koll, ukoll aġitat. Saħan sitra xida fuq post qalu li Azzoppardi kellu u tensjoni maqraba ta' Delija tant li kellhom jissejħu l-pulizija. Intant il-votazzjoni fetħet fit-8 ta' dal fuq il-fosos tal-Floriana fl-MFCC ta' qali u ftas sanat Għawdex. Fil-waqt li f-għawdex il-votazzjoni ħatala fit-8 tal-lejla, f'mal tal-votazzjoni set intem fit disata ta' axija Ma' tas tesserat tal-Partit Nazjonalista mux se jivvotaw f'din l-elezzjoni għal-ħatra ta' kap tal-Partit Nazjonalista bejn Adrian Delija u Krissajt. Dan ifisser li terz tal-membri jew 33% għażlu li ma jiġbrux id-dokument tal-vot tagħhom jew ma jġeddux isħubija tagħhom fil-partit. Bekk kompli toħroġ fil-beraħ l-apatija li hemm fih il-Partit Nazzjonalista. Fl-elezzjoni għal kap ġabru l-vot ftit aktar minn 15.500 tesserat bi kważi 2600 tesserat ivvutaw is-sitt li għadda waqt il-votazzjoni bikrija. Il-kandidati Adrian Delia u Chris Saint li għaddu għal din it tini round wara l-votazzjoni mill konsilliera ġematin ilu, ivvota għar-rasom. Chris Saint ivvota kmini fil-ħodu fil-sannat, fil waqt li Adrian Delia xeħet il-votti jew tart fil-ħodu fil-MFCC ta' għali. Sadan it tanta ta' parti t-tesserat il nataw il-vot, embosta li ba' obxiberim imniħer u ma' natawx il-vot f'din l-elezzjoni għal-kap tal partit tagħhom fil fatt fl aħħar jim spikkaw il-momenti ta' tesserati, fosthom daw kalomorom li marru biex iġbru l-vot mill-istamperija, iżda Is l-Kommissjoni Elettorali arfithom li baqaw bla vot.